Dawn it-3 xhur kienu nur tagħna li aħna propju assoċjajna ruħna mal-Catch the Drop campaign li tagħti ħafna pariri kif nibżgħu għall-ilma, riżorsa skarsa ħafna f'pajjiżna. Biex ninaqdu magħhom f'din il-kampanja ktibna kanzunetta fuq dan is-suġġett. Ħbieb, Destiny! Ma naħnuħx nibżaw ħafna liħ L-ilma mhux prezzjuż biex il-bit jagħtik laħ liħ L-ilma waqna skars